Inselmulkom u nilqawkom għal programm ieħor mis-sensiela Xi Rajt dan l-aħħar. Magħna llum għandna lil David Aloisio, lettur u awtur. Il-ktieb għall-udjenza adolescenti Owlin Ħalbiżar kien ir-rebbieħ tal-Premju Nazzjonali tal-Ktieb Terra Maxka għal kotba pubblikati tul l-2014. Owlin Ħalbiżar huwa ġabra ta' stejjer bil-Malti, imżewqa b'karattri u sitwazzjonijiet komiċi imnebħa minn realtajiet lokali u illustrati b'mod satiriku. Għandna kurzità nkunu nafu x'se jkun il-proġett li jmiss ta' David, iżda se nibdew billi qabel xejn nistaqsuh xi rajt dan l-aħħar. Insellimlek. Dan huwa l-ktieb Trojan ta' Elix Fellaġera. Dan huwa l-ktieb li rajt dan l-aħħar propju għax għadu kif ġie ppubblikat din is-sena. Laqatni ħafna fih li Elix għamel xi ħaġa mhux tas-soltu, illi ħoloq karattru prinċipali illi għalkemm huwa antieroj xi ħaġa li ma nsibux fil-letteratura s-soltu huwa antieroj imur kontra l-kurrent propju għax huwa reliġjuż, għax huwa tradizzjonali meta s-soċjetà qed tkun moderna, qed tkun liberali, progressiva. Ġifri l-fatt li huwa wieħed kontra ħafna xorta jagħmlu antieroj. Issa li qed jagħmel hawnhekk qed jagħmel dan l-esperiment Elix Fellaġera illi propju hu stess fil-biografija fil-ħajja personali tiegħu għadda minn esperjenza fejn nies bħal Gianni Muscat, il-protagonist ta' dan il-ktieb, kienu fil-fatt l-edewwa tiegħu fis-sens li meta nqalat il-kontroversja meta ppubblika il-novella li tkisser sewwi fl-2009 propju nies li huma konservattivi attakkawh minħabba il-liberalizmu tiegħu. Issa hawnhekk x'għamel qisu ħoloq karattru li jirrappreżenthom. Daħal f'moħħ il-karattru u qisu qed jipprova jaħseb kif jaħsbu huma. Qed tifhem? U b'mod kreattiv ħafna ħoloq dan il-plott fejn għandna il-Gianni Muscat li huwa anzjan ta' 67 sena illi jisu kontra d-dinja, kontra kulħadd, ixebbaħ lilu nnifsu anke ma' Don Quixote, tajjeb ta' Cervantes, ta' Miguel Cervantes fil-fatt anke t-tifel tiegħu isemmih Miguel. Imma mbagħad iktar ma taqra, iktar tiskopri illi dan il-karattru mhuwiex forsi daqshekk b'saħħtu daqskemm jidher huwa fil-fatt antieroj għandu karatteristiċi li jagħmluh dgħajjef saħansitra meta imut. Tajjeb permezz ta' flash forward u flashbacks tinduna li miet il-karattru ewlieni, tinduna li hu stess huwa vittma ta' żewġ nisa f'ħajtu prattikament il-mara tiegħu li żammet sigriet kbir minnu u mara oħra li kellu kuntatt magħha meta siefer Ċekoslovakkja li wkoll prattikament żammet sigriet kbir minnu wkoll m'iniex se ngħidu għax forsi min se jaqrah qed tifhem intelliflu l-gost. Imma l-punt huwa dan hemm kumplessità ta' karattru illi la taf jekkux tajjeb jew ħażin, ja taf għandek x'tissimpatizza miegħu jew le, ja tafx jekkux b'saħħtu jew dgħajjef. U jekk tħares anke lejn it-titlu kreattiv ħafna, Trojan tħares anke lejn l-istampa. Tipo għandna dan il-qattus u għandna dan ir-raġel diħel fih isu iż-żiemel ta' Trojja, ma flok żiemel għandna dan il-qattus. Tates importanti ħafna f'dan ir-rumanz. Ħaniqfu nota tates għax għaddina l-ħin sfortunatament, grazzi David. Nirringrazzjaw lilkom tal-li segwejtuna, ħna narawkom il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin, però sadattant infakrukom biex taqraw mqar nitfa' kuljum.